L-inkwiet u l-inċertezza li hemm fil-Partit Nazzjonalista qiegħed iwassal sabiex esponenti nazzjonalisti jitkellmu mal-midja u juru tħassib tagħhom. Fost dawn hemm il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Mark Anthony Sammut li ma' Newsbook qal li ma jaħsibx li kap ta' partit għandu jibgħat messaġġ ta' gwerra lill-membri tiegħu. Dan b'referenza għal messaġġ li Adrian Delija bagħat it-tnejn filgħodu lill-membri tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista. Messaġġ li fih Delija ddikjara gwerra u qal li lest għal kull konfrontazzjoni ma' dawk li sejjaħ bħala tradituri fih dan il-Partit Nazzjonalista. Mark Anthony Sammut kien wieħed minn dawk il-persuni li rċieva dan il-messaġġ minn Delija. Ma naħsibx li il-messaġġ li kap għandu jibgħat lill-membri tal-partit tiegħu huwa messaġġ li trid tibda xi gwerra. Id-dikjerazzjoni tal-President tal-Eżekuttiv kienet waħda mhux mistennija u ħolqot aktar paniku fid-Dar Ċentrali. Dan għax Sammut huwa fdat u meqjus bħala wieħed mill-ftit esponenti qrib Delija. F'kumment il-Newsbook, Mark Anthony Sammut qal li wara dan l-aħħar żvilupp qiegħed jistenna sabiex Adrian Delija jsejjaħ laqgħa u jiltaqa' mqar mal-amministrazzjoni tal-partit. Però nistenna illi jiltaqa' magħna, speċjalment magħna bħala uffiċjali tal-partit. Sewwa l-affarijiet għandhom jiġu diskussi u mhux sempliċement ninjorawhom jisna u ma nagħtux każ ir-realtà. Aktar minn hekk il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista qal li talab laqgħa lis-Segretarju Ġenerali biex jaraw se jittieħdu x'deċiżjonijiet. Tlabt illi mis-Segretarju Ġenerali biex niftehmu ħalli diskutu din il-materja qed nistenna risposta minn għandu biex naraw kif l-aħjar jipproċedu fuqha. Il-ħsus li hemm fost il-membri tal-partit mhumiex sbieħ, iddikjara b'mod ċar Mark Anthony Sammut. Il-feeling li hemm fost ħafna membri tal-partit mhuwiex feeling sabiħ. Ġifieri hemm ċerta tinħass li hemm ċerta demotivazzjoni anke fost il-membri. Ma kienx biss Mark Anthony Sammut li tkellem pubblikament imma wkoll il-President tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista David Stellini. Huwa kompla ma' dak li qal Sammut u qal li nsab inkwetat ħafna. Reazzjoni għalli jiena nkwetat ħafna b'dak li qed jiġri bħalissa fil-Partit Nazzjonalista. Stellini kompla jżid l-affarijiet fil-Partit Nazzjonalista sejrin allar. Bil-Partit Nazzjonalista għandu bżonn partit maqut. Id-diviżjoni fil-partit qed tikber mhux qed tonqos. Jiġifieri flok mixin għal għaqda l-iktar ħaġa importanti jiġifieri ma nistgħux qabel nibdew nissettjaw l-aġenda tal-pajjiż, ma jkollokx partit li jkun maqut. Biex inti tkun kapaċi bħala partit kbir fl-oppożizzjoni tissettja l-aġenda tal-pajjiż, l-ewwel ħaġa trid tagħmlu li tkun maqut li jkollok lider wieħed u l-partit kollu warajh. Il-għaqda mhux biss medixem imma l-affarijiet sejrin għall-lat. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista tkellmu wkoll ma' The Malta Independent dwar dak li qed jiġri fil-partit. Sors beruq fondi fil-Partit Nazzjonalista qal l-Independent li numru ta' deputati nazzjonalisti qalu l-Adrian Delija li l-pożizzjoni tiegħu fil-Partit Nazzjonalista m'għadix tenibbli. B'Adrian Delija wieġeb li mhux se jiċċaqlaq mill-kariga. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu ma' One News għalulna li deputati mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil wieġbu lil Delija għal messaġġ ta' gwerra. If you want war, you will get it, wieġbuh deputati mill-fazzjoni ta' Busuttil li se jagħtu gwerra lura lil Delija. Intant sors ieħor fil-Partit Nazzjonalista qal il-The Malta Independent li hemm nies fil-Kunsill Amministrattiv li wkoll jemmnu li l-pożizzjoni ta' Adrian Delija fil-Partit Nazzjonalista m'għadix tenibbli. L-istess sors qal li anki nies li appoġġjaw lil Adrian Delija fit-telieqa għall-kap qegħdin jiddubitaw minnu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.